Iż-żasa għandhom sem kbir xjatu kem fil-Partit Nazjonalista kif ukoll għal pajis u għalek mhux biss important importanti li jitkellmu jisimgħu leħnom iżda importanti wkoll li nisimgħuhom. Il-Viċi Prim Ministru Viċi Kap tal-Partit Nazjonalista Tonio Borċ sostna dan waqt il ta' seminar organizzat mill-Moviment Zazah, Partit Nazjonalista fil-Kastel Bauerhaus. F'din l-attività li qed issir bħala parti mill-Festi tal-Indipendenza ħadu sem ukoll is-Segretarju Parlamentari Clyde Puli u l-President tal-Moviment Nazzjonista, nazjonista Matija Ċilja. Il-Ministru Borċ appella liż Zazax biex ma jibżawx xieħorġu bidea ġodda. Zazax mandomx jitilfu l-ħajra li joħolmu sos Natonju Borċ. Il-Viċi Prim-Ministru tenna li partit Nazzjonista għandu fiduċja fil-ġenerazzjoni Zazua u kim għalek li beda proċesta tiġdijt. Il-Segretarju parlamentari Klajt Puli minnaħat jow għan li dini opportunita kbira ż zazax biex jisawru il-vizjoni 2015. Klajt dan seminar tal-MZPN juri li l-vuċi ta' zazah et tinstema is seminar tal-MZPN ikompli is sept meta se jattendu kol il-Prim-Ministru u kap tal-Partit Nazjonalista Lorenz Gonzi.